Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech iddefenda fil-pubbliku l-każ ta' nepotiżmu ta' Roberta Mezzola fejn ħatret li raġel toħta b'salarju ta' 20,000 euro fix-xahar. F'intervista li Bernard Grech għamel ma' Sitla fin-Malta u faħħar lil Matthew Tabone li hu miżżewweġ lil Loħt il-President tal-Parlament Ewropew u ddefenda lil Mezzola anke jekk bħalissa tinsab taħt il-lenti internazzjonali f'kontroversja oħra wara li l-ġurnal awtorevoli Politico żvela kif regoli li ġew imposti minna dwar etika kienu japplikaw għal kulħadd fil-Parlament Ewropew iżda mhux għalija personali. Fil-fatt Politico żvela kif ir-raġel ta' Mezzola u lobbyist b'saħħtu f'isem kumpanija kbira tal-cruise liners, ir-Royal Caribbean Group, u Mezzola lanqas iddikjarat li konflitt ta' interess. Fl-istess żmien li żewġa kien qed jitlob għal liġijiet iżjed laxki dwar obbligi ambjentali u bekk ma jkunx hemm iżjed spejjeż imposti fuq il-kumpanija li hu jinsab fit-tmexxija tagħha. Iżda quddiem dan il-fatt u l-ħatra kontroversjali ta' raġel toħta, Grech kien kostrett jiddefendi lil Mezzola. Matt Tabone huwa persuna li għandu kwalitajiet tajbin ħafna. Roberta Mezzola ħatret li raġel toħta wara l-elezzjoni ta' Ġunju li għadda anke kienet diġà provat taħtru sentejn ilu, imma kienet irtirat dik id-deċiżjoni minħabba li kien laħaq kixifa ġurnal Taljan qabel poġġiet għal ġudizzju tal-elettorat. Bernard Grech iddefendija iżda poġġa l-pis tad-deċiżjoni fuqha. Dik hija ovvjament deċiżjoni ta' Roberta, jiena nifhem li ħadet il-konsiderazzjonijiet kollha tagħha meta ħadet dik id-deċiżjoni. Grech imbagħad qal li d-deċiżjoni ta' Mezzola tista' tinterpreta bħala nepotiżmu, imma lieh nepotiżmu biss kemm il-darba xi ħadd mill-kamp laburista jingħata impjieg, anke jekk fuq bażi professjonali. Ġifieri fuq il-każ ta' Matthew Tabone ma tasibx li huwa nepotiżmu mela. Meta inti timpjega l xi jiġi minnek tista' tieħdak it-titolu. Il-Partit Nazzjonalista għamel kampanja anka kontra nisa u partners ta' politiċi li ħadmu fuq bażi professjonali imma ġejjin mill-kamp laburista. Kampanja li spiċċat għand il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika li wkoll spiċċa jxejjen kull attakk bla bażi fuq nies li sar magħruf li nħattru għabbażi tal-kompetenza professjonali tagħhom. Sa dan it-tant evidentament skomdu dwar it-teddida ta' Mezzola li tista' toħodlu postu. Bernard Grech ma rid iwieġeb xejn iżjed dwara. Dar ħafna domandi suppożitorji jekk u forsi u kif u meta taf kemm tista' domandi jekk.